Il-Gvern irtira uffiċjalment il-garanzija bankarja fuq self ta' 360 miljun euro lill-Konsorzju Electrogas. Dan wara li l-banek ikkonfermaw li s-self li ngħata lill-Electrogas ta' 450 miljun euro minn 4 banek għal proġett tal-Power Station tal-gas tħallas kompletament. Ħabbar dan il-Ministru Konrad Mizzi li fi tweet esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan l-iżvilupp. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Kastilja fil-bidu tal-ġimgħa li għaddiet, ġie ffirmat il-ftehim dwar is-sigurtà tal-provvista bejn l-Electrogas, l-Ena Malta u l-Gvern. Dan wara li l-Konsorzju Electrogas laħaq ftehim ma' 9 istituzzjonijiet finanzjarji kbar fosthom banek Franċiżi u Ġermaniż biex jagħmlu tajjeb għal 80% tal-proġett li sewa 550 miljun euro. Il-Ministru Mizzi li mexxa dan il-proġett sa mill-bidu tiegħu li wassal għal tmiem tal-użu tal-heavy fuel oil f'pajjiżna qal li issa l-proġett huwa finanzjat kollu kemmu mill-Electrogas. Il-proġett tal-Power Station tal-gas kien jinkludi fost oħrajn il-bini tal-Power Station tal-gas, il-bini tat-terminal tal-LNG f'Dellimara u l-konverżjoni tal-bastiment għal ħażna tal-gas. Kien propju sentejn ilu li l-Konsorzju Electrogas laħaq ftehim ma' 4 banek biex jipprovdu il-finanzjament kollu meħtieġ għal dan il-proġett ta' 450 miljun euro. B'dan il-ftehim il-Gvern kien estenda l-garanzija bankarja u l-Konsorzju ta' 360 miljun euro. Il-Gvern kien sostna li din kienet biss garanzija u l-Gvern ma ħareġ ebda flus. Sostna li kieku l-proġett ma sarx mill-privat, il-Gvern kien ikollu joħroġ il-flus direttament u mhux biss jagħmel garanzija temporanja li llum ġiet irtirata għal kollox. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li l-ftehim li ntlaħaq bejn l-Electrogas u 9 istituzzjonijiet finanzjarji, il-Gvern daħħal 11.4 miljun euro mill-Electrogas għal garanzija bankarja fuq self tagħhom. Il-Professur Cicluna qal il-proġett tal-Power Station ġdida huwa ħolqa importanti fl-istrateġija tkabbir ekonomiku u r-riżultati tagħha mhux biss kienu riflessi fir-rapporti tal-Aġenzija tal-Kreditu, iżda wkoll fil-kont tal-importazzjoni għax il-pajjiż m'għadux jimporta żejt. Il-Professur Cicluna fakkar li Gvern Nazzjonalista ħareġ garanzija bankarja ta' 318 miljun euro biex l-Ena Malta ma tfallix bid-djun li kellha.